Quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Ewropej l-erba' filgħaxija xiegħed il-Prim Ministru Laurence Gonzi. F'diskors ippreparat ta' 18-il paġna u li dam jaqrah siegħa u kwart, Gonzi iddefenda lil Richard Kakia Caruana u saħaq li dak li għamel Kakia Caruana għamlu skont huwa fl-interess nazzjonali. Verità hi li dan l-istess uffiċjal pubbliku segwa l-istruzzjonijiet ċari u espressi tal-Gvern u meta dawn l-interessi kienu espressament interessi ta' pajjiżna u ta' ħadd iżjed. Fix-xhieda tiegħu il-Prim Ministru iddeskriva r-rapport tal-Wikileaks bħala biċċa kumment miktub f'biċċa dokument minn uffiċjal barrani. Qal li għandu jiġi emnut u permezz tal-ispjegazzjoni li qed jagħti fil-Parlament għax skont huwa mhux ġust li jitpoġġa kliem ħaddieħor bħal Richard Kakia Caruana. Huwa mhux biss inkonċepibbli imma saħansitra skandaluż li diskors ta' ħaddieħor jitqiegħed f'fom l-ambaxxatur Kakia Caruana. Il-Prim Ministru iddefenda lil Kakia Caruana billi qal li dan aġixxa fuq istruzzjonijiet tal-Kabinett. Il-fatti u d-dokumenti kollha jikkonfermaw li r-rappreżentant permanenti ħadem dejjem skont l-istruzzjonijiet tal-Gvern. Wara li temm id-diskors tiegħu id-deputat Laburista George Vella staqsa lill-Prim Ministru għala ma tax l-ispjegazzjonijiet neċessarji ħafna iktar qabel. Il-rapport tal-Wikileaks ħareġ minn Awwissu tas-sena l-oħra. Il-Prim Ministru ma ħassx li fl-isfond ta' dak li kien hemm implikat hemmhekk jagħmel din l-ispjegazzjoni li jagħmel illum ħafna iktar qabel. Il-Prim Ministru iżda ddikjara illi ma ħass li kellu joqgħod jagħti spjegazzjonijiet. Le, u raġuni għadi, hemm raġuni sempliċi għaliex le, għaliex aħna il-kontenut tal-Wikileaks għalina ma nkwetanix. Peress li l-Prim Ministru kellu bżonn jattendi kunċert mużikali, il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari ġiet aġġornata għal nhar it-tnejn li ġej filgħaxija, fejn Laurence Gonzi se jkompli wieġeb għad-domandi li sirulu. Fuq kjarifika tad-deputat Laburista Leo Brincat sar magħruf li fost ix-xhieda li se jitressqu quddiem il-Kumitat se jkun hemm ukoll l-eks Ministru tal-Affarijiet Barranin John Dalli. Għan-naħa tal-Oppożizzjoni kien hemm ukoll preżenti id-deputati Luciano Busuttil u Owen Bonici. Li determina l-ordni tax-xhieda li jinsemmu qudiemu. Jiena fid-dawl ta' dak li ntqal, ċoe l-insistenza min-naħa tal-Gvern li l-Prim Ministru għandu jkun l-ewwel xut li jidher